Kif ħabbar Joseph Muscat din il-ġimgħa kif kien konfermat minn Robert n nifsu, Stewart Healthcare Malta appellaw mis-sentenza tal-qorti li sabet li d-dil il su Stewart mal-Gvern Laburista kienu fraudolenti wara kawża miftuħa mid-Deputat Nazzjonalista id-Rindelija b'riżultat li l-qorti ddikjarat dan il-ftehim bħala nnull fis arrija Stuart Healthcare attakat il-rule of law f'pajjiżna mal daqsan tal-bet ruling mill-Qorti Ewropeja tal-Ġustizzja. Il-kumpanija minnaħa taħħa ċaħda tal-kollox dak il għallem Francesco de Pasquale fis-sentenza tiegħu u saħet il ġudizzju tal-Qorti sar mingħajr ebda bażi ta' evidenza u insistiet li kieku l-Qorti talbet li l-istess kumpanija biex tippreżenta l-evidenza kienet fil fat tippreżenta. Ta' minkejja li fis-sentenza tal-imħallef stess fuq -l, -l, l qorti talbet biex jippreżentaw l-evidenza li sar u u li u l-obligi bil-kumpanija Stewart te prezenta bis evidenza ta' madum li sar fil-latrina <usionicana> tal-uffiċjal ta' s-sigurta. Fis-arrija, il-kumpanija għalet il s-sentenza t-servita t għal-investiment barrani nif Malta. per kumpanija Stuart Healthcare tisħa illi mi fl-ebda pozizjoni u man tarif ta' sekwenza tal-fatti kif seħħu fi meta l gvern ta' l-konċessjoni l-Vitals Global Healthcare. Da' minkejja illi l-kap esekuttiv ta' Stuart Healthcare International, Armin Ernst, kien propju l-kap esekuttiv tal-VGH, il suċessur ta' ramtum Muluri. U wieħed isiba ferm diffiċli sabiex jasal l-konklużjoni li Ernst ma kienx f'konoxxenza ta' dan kollu. Il-kumpanija qalet li wara trasferimenti li seħbej vital su Stewart huma dawru kumpanija finanzjarjament falluta għal kumpanija professjonali. Saħu koll li kienu jaħdmu 8 fit ma l amerikana u li saħan sitra rappreżentanti amerikani kienu jkunu prezenti waqt in negozjati tat termini tal-konċessjoni flimkien mal-gvern malti Stewart saħqu il, il, il l u lini taħħom kien -mal il-benesseri tal-pazjenti. Ta' minkejja, il-waqt intervista li saret ma' Net News ar Ernstin n nifsu kien saħqa il l mal-gvern malti rigward l-isplar St. Luke's għatt ma' kien il għatu servizz l-pazjenti li għandhom zon kura akuta. Iżda, sempliciment, riabilitazzjoni. -ri